Il-politika tal-lum għandha tirrifletti u ssaħħaħ il-ġenerazzjonijiet ta' għada. Iżda żgħażagħ mhumiex biss il-futur huma l-preżent ta' pajjiżna, il-passjoni, l-entużjażmu u l-għaċċa l-bidla fil-mentalità huma ħut mill-elementi li qed jixprunawna sabiex nagħmlu l-pass meħtieġ li jwassal lil dan il-poplu għal kapitlu mill-isbaħ. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt żjara li għamel fl-Università ta' Malta matul Freshers Week il-ġimgħa il fiha eluf ta' studenti ta' kull età jibdew il-vjaġġ universitarju tagħhom. Iż-żgħażagħ minnhom infushom ġew fuqna u qed jagħtuna t-tama illi huma jridu jaraw futur f'Malta aħjar u aħna wednihom illi minħa tagħna nagħmlu żgur illi ż-żgħażagħ ukoll ikunu fiċ-ċentru tal-politika tagħna għaliex fl-aħħar mill-aħħar iż-żgħażagħ huma l-ġenerazzjoni futura illi ser tkun qed tibni l-Malta u l-Għawdex. Flimkien ma' Shadow Ministers Justin Schembri, Yves Borg Bonello u Bernice Bonello, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kellu laqa mill-isbaħ minn mijiet ta' studenti li qasmu miegħu il-ħsibijiet u l-ambizzjonijiet tagħhom. Wasaħ li l-istudenti kollha għandhom jemmnu fihom infushom għaliex huma kapaċi jaslu fejn iridu u bil-ħiliet tagħhom żgur illi ser jirnexxu. Kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll l-istands ta' diversi għaqdiet li jinsabu bħalissa fuq il-kampus u spjega li għall-Partit Nazzjonalista iż-żgħażagħ jibqgħu priorità. Aparti l-laqat ma' l-istudenti Alex Borch kien intervistat minn Campus FM u stqarr illi iż-żmien li qatta fl-università kien żmien sabiħ ħafna minkejja li huwa perjodu li joffri wkoll inċertezzi iżda. Fl-aħħar mill-aħħar hija din l-edukazzjoni li tibnik u tifformak. Ġeddit ħafna memorji ta' meta kont student propju hawnhekk fl-università u gradwajt bħala avukat. Memorji sbieħ għaliex huma żmien fejn inti tibda bil-mod id-direzzjoni lilek innifsek lejn il-karriera professjonali li tkun tittieħu. U hija xi ħaġa sabiħa li laqgħuna daqshekk iż-żgħażagħ għaliex qed jaraw enerġija ġdida fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch sostna il-Gvern ġdid nazzjonalista joffri futur aħjar għall-istudenti bi proposti konkreti li mhux biss jistgħu jitjiebu mill-lat akademiku iżda jibnu futur għalihom fuq pedamenti sodi. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jkun ta' spalla kostanti f'ħajjithom.